Għalaj tħossukomx guilty meta jiġrilkom xi ħaġa minn dawn. Li inti tajt qomt filgħodu, irrid nipprepara issa l-itfal, irrid nipprepara l-ikel, irrid nipprepara l-affarijiet tax-xogħol, irrid naħsiblu ħabba traffic, irrid nasal ix-xogħol, irrid nara nagħmel kollox sew, imbagħad nerġa' niġi d-dar, nara l-itfal għandhom xi jieklu, nara l-itfal inħasslu, nara li jentom fil-homework, eċetera, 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 eċetera. Imbagħad għax inti f'daqqa waħda għaddilek il-ħsieb illi tajt isma' mis ninsib kwarta, nistrieħ naqra jew mis ninsib kwarta nagħmel xi ħaġa għalija, tibda tħossok illi inti guilty, ma tarax, għad baqa li nagħmel dik u baqa li dik u baqa li nagħmel dik, baqa li nagħmel dik, irrid nagħmel kollox qabel forsi nsib naqra ħin għalija. U din hija xi ħaġa illi aħna l-adulti ngħaddu ħafna minnha, illi meta niġu biex insibu naqra ħin għalina, insibu mit-telf skuża u mit-telf ħaġa li għad baqalna x'nagħmlu. Però di sabu bl-iktar mod ċar illi bil-Malti ħankellimkom ċar ħatfottina milli naslu fejn irridu. Allura x'nistgħu nagħmlu biex waqt illi xorta nibqgħu nagħtu ħajjitna l-itfal, ħajjitna anka lix-xogħol, lill-karriera tajjeb u ħajjitna l dawk li affarijiet hemm bżonn fl-istess ħin insalvaw lil nfusna. Bażikament ma nafx tkunux attenti qabel ma jitlaq l-ajruplan, l-stewards ifhmuna li jekk inti f'każ ta' accident jinqala xi ħaġa, qabel ma tara li t-tfal tiegħek libsu l-maskla, tittara illi inti ilbist il-maskla. Għaliex? Għax jekk inti qed bagħti, jekk inti mhux qed tieħu nifsa l-mod tal-kelma, okej, inti ma tistax tgħin lil ħadd ieħor. U din il-ħaġa eżatt l-istess. Mela dejjem naħsbu f'ħadd ieħor u fl-affarijiet li għandna x'nagħmlu u ninsew lil nfusna. Mela x'nistgħu nagħmlu biex fil-ħajja tagħna nilbsu dik il-maskla tal-ajruplan biex insejħula hekk. L-ewwel qabel kollox ara li qed tixrob biżejjed ilma. L-ilma huwa 70% ta' ġismek. Mela jekk inti mhux qed tixrob biżejjed, diġà inti kif inti qiegħda tmur lura tikka tikka tikka, number 1. Number 2, m'hemmx għalfejn ngħidilkom, kulu aħjar. Mela iktar ma tevita ikel li huwa ġol bottijiet, però tmur għal ikel li kemm jista' jkun huwa iktar frisk jew inkella ifriżat, dejjem aħjar minn dak li huwa pproċessat. U naturalment l-aħjar ikel huwa dak organiku, l-organic, bla dubju ta' xejn. Imbagħad, l-irqad, mela jekk inti moħħok mhux qed tisserħu, ġismek mhux qed isserħu, kif jista' jkun jibqa' jagħti l-aħjar tiegħu lil ħadd ieħor? Aħseb wara lilek innifsek. Jiġifieri again biex insalvaw lil nfusna b'dik il-maska tal-ajruplan li qed inġibha bħala eżempju, ara li qed torqod biżżejjed. U dħaltilkom ħelu, l-aħħar mhux l-inqas ma nistax ma nsemmilkomx l-exercise. L-exercise hija letteralment għal ħafna nies dak il-ftit ħin illi għandna għalina nfusna illi mhux biss sejjejnek biex tkompli tidher sew jew tibda tidher aħjar, imma wkoll jista' jkun l-unika ħin illi inti jkollok għalik innifsek. U tista' tinstema' stramba li tajt isma' relaxing l-exercise qed tiġġennen, relaxing fis-sufan, relaxing fis-sodda. Però ma nafx għaxġratilkom illi tmorru għall-exercise tagħkom b'ras mifquwa b'ras ħajjiena ras mimli ħsibijiet u toħroġ minn hemm qisek litteralment kellek l-aqwa masaġġ jew mort fl-aqwa spa. Tħossok kalm, rilassat u fl-istess ħin tkun taf ukoll illi inti b'dak li għamilt naqqast naqra x-xaħam u żidt naqra iktar it-toning. Aħseb wara dan kemm isir aħjar jekk inkunu taħt gwida ta' xi coach, ta' xi trainer tajjeb, u speċjalment kif qedtilkom anke għal drabi oħrajn jekk inkunu qed nagħmlu training f'ambjent ta' grupp illi inti hemm ħbieb tiegħek li għaddejjin minn sitwazzjonijiet bħalek għandhom il-familji, bħalek aktar x'għandhom il-karrieri tagħhom ukoll. Allura li inti anke tgħid kelma qabel, kelma wara dik diġà hija wens. Aħseb wara training innifsu illi tant ħajrilassak u tant anke ħajatik dik l-enerġija illi għandek bżonn biex tagħti lil ħadd ieħor. Allum se nieqaf hawnhekk u bħas-soltu m'għandu mhux ma niltaqgħu fis-sigħat jew kellha fil-ġranet li ġejjin. Good night.